Ippubblikata nota ta' appoġġ lill Partit Soċjalista Ewropew bat lill Partit Laburista dwar il-proposta ta' garanzija għaż-żgħażagħ tagħlim taħriġ u xogħol. L-impenn tal-mexxej Laburista Joseph Muscat u tal-Partit Laburista biex jaffrontaw l-isfida Ewropea ta' żgħażagħ li ma jkomplux jistudjaw u l-impenn biex tissolva l-problema tal-qatt fost iż-żgħażagħ qed ikun meqjus bħala eżempju mill-Partit tas-Soċjalisti Ewropej. Is-Soċjalisti Ewropej qalu li din hija azzjoni b'saħħitha biex tiġġieled dak li qed jikkawża tħassib fost iċ-ċittadini Ewropej. Il-Partit Soċjalista Ewropew qal li l-kooperazzjoni bejn il-partiti membri tiegħu tikkuntrasta mad-diżordni li hemm fost il-membri tal-Partit Popolari Ewropew li l-Partit Nazzjonalista huwa membru tiegħu. Il-Partit Soċjalista Ewropew qal li l-President ġdid Franċiż François Hollande u l-mexxej Soċjalista tal-Ġermanja Sigmar Gabriel kif ukoll mexxejja oħra kollha qed jaħdmu għal din il-garanzija għaż-żgħażagħ fl-Ewropa. Il-Partit Soċjalista Ewropew qal li huwa ironiku li l-Gvern Nazzjonalista qed jikkritika lill Partit Laburista talli qed jippromovi politika ta' tkabbir. U dan fi żmien meta hemm marfin mal-Ewropa kollha li l-miżuri ta' awsterità meħuda mill-Konservattivi fl-Ewropa ikkawżaw diżastru.